Is-Sindku tal-Gżira li kien irreżenja mill-Partit Laburista ħareġ minn ġdid jikkritika lill-Gvern fuq diversi kwistjonijiet fejn wera biċ-ċar li Robert Abel qed jinjora l-bżonnijiet veri tal-poplu Maltu Għawġi. Nemmen li politiku l-iktar li tkun hemm għaż-żgħir, għaż-żgħir għandu bżonn min jgħinu. Issa l-affarijiet li ġraw ma jidhirx li huwa partit taż-żgħir. Fuq l-RTK Borġ Manxef fakkar li Robert Abela u sħabu votaw kontra li ssir inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia, għalkemm imbagħad kellu jagħmel U-turn meta kien affaċċjat bi protesti kbar. Fi kliem l-eks esponent tal-Partit Laburista dan kien insult tal-Maltin u l-Awċin. Konrad Borġ Manxef insista li Robert Abela kellu jirreżenja wara li ħareġ biċ-ċar il-font li huwa ġixxa b'dan il-mod sabiex jgħatti lil tal-qalba. Inċident bħal dak li huwa estrem ma jistax ikollok gvern li vota kontra li insiru nafu eżax ġara da dritt tal-poplu fl-aħħar mill-aħħar dawn huma rappreżentanti tagħna biex naħseb m'hawnx bniedem ġo Malta jien f'sensieħ tajjeb li ma rridx ikun jaf x'ġara hemmhekk. Wieħed f'sensieħ għax imbagħad għandek oħrajn li x'jagħmel il-partit benfatt u jagħmlu li jridu, ma x'għad f'sensieħ tajjeb kulħadd minnu f'sensieħ rid ikun jaf. Però għamilت Da mietet persuna ma afġa taħt il-bini fġieħ kemm hemm. Ta' x'jista' jsir allura biex nieħdu l-azzjoni fil-konfront ta' daw in-nies. Biex erba' sangi sugi li kien hemm f'daw l-entitajiet tajjeb jibqgħu jerdaw ma jagħmlu xejn. Mistoqsi dwar riżenja tiegħu minn mal-Partit Laburista, Borġ Manxef qal li fis-snin kemm ilu fit-tmexxija bħala Sindku tal-Gżira ra nuqqas kbir ta' konsultazzjoni, tant li kunsill lokali ma kienx jitħalla jmexxi sew fl-irwol tiegħu. Xogħolna suppost ikun biex nagħmlu bylaws biex nagħmlu l-affarijiet isna parlament żgħir biex niftehmu ngħaddu liġijiet żgħar għall-lokalità. Imbagħad tmur hemmhekk biha id-dipartiment jgħidlek isma' għandna liġijiet ta' 20 sena ilu ma. Mela 20 sena ilu l-Gżira kien hemm 120 sajt tilgħin. Is-Sindku tal-Gżira Konrad Borġ Manxef kien ħabbar uffiċjalment ir-riżenja tiegħu mill-Partit Laburista fit-8 ta' Ottubru tal-2023 wara kien ilu xhur saħi wissi dwar diversi kwistjonijiet serji iżda ħadd mill-Gvern ma ta' kasu, anzi spiċċa ġie injorat.